Nar il-ħamis tala il-votazzjoni għal-President tal-Union tal-Alliema l-MUT. Elezzjoni li ila miftuħa sa mit-8 ta' Ġunju fejn il-membri għal-Lima u l-Essejz irċifew il-karta tal-vot permezz tal-posta u għandhom jibatu għal-ura sa nhar it-tlieta biex ikunu żguri li tasal sad-data tal-iluq. In-numru ta' kandidati huwa 2, madankollu it-tensjoni għal din l-elezzjoni kienet waħda kbira, dan minħabba battibekki bejniethom dwar il-proċess. Il-kandidati Franklin Barbara u Marco Bonnici isostnu li l-priorità ewlenija tagħhom jekk hemm il-darba jiġu eletti hija t-tisħiħ ta' din il-Union. Union li hija b'saħħitha, Union li hija stabbli u l-Union li tħares interessi tagħhom. So, qed jippretendu li ċertu ħtiġijiet li hemm fil-qasam edukattiv nilqgħu għalihom. Ikollhom Union b'saħħitha li tkun tirrappreżenta l-interessi tagħhom u li tkun primarjament qiegħda hemm biex isservi lill-membri. Il-proposti minnaħa ta' dawn il-kandidati ma naqsux. Ilhom ġimgħat jitkellmu dwar se jkunu qed jagħmlu fit-tmexxija tal-Union u d-direzzjoni li se tingħata jekk jiġu eletti. Il-Union għandha tkun Union tal-membri u l-membri jħossuhom milli l-idejat tagħhom, l-ambizzjonijiet tagħhom u dak li jixtiequ huma il-Union qed tipprova twettqu. Għamilna sensiela ta' proposti madwar 50 proposta. Il-proposti kienu jittakidjaw kemm l-operat tal-Union kif ukoll l-aspett edukattiv iżjed wiesa'. Argumenti f'din il-kampanja smajna bosta. Iżda fattwalment se jkun qed jagħmel differenti minn ta' qablu l-kandidat elett. Fuq l-im kriterji l-allim u l-edukatur għandu jivvota lill-kandidat u mhux ieħor. Kemm ħamba l-esperjenza tiegħi, kemm jafu li jindem kont viċin tagħhom u indirizzajt ħafna situazzjoni fejn kien hemm inġustizzji ma' diversi membri. Proponu żied fil-allowances tal-edukatur, prattiġi tax-xogħol jiddaħlu fl-agreement li jkun agreement li jkun wieħed tajjeb għal kull settur. Kemm tal-istat, kemm tal-knisja, kemm ovvjament settur oħra. Eliġibbli biex jivvutaw hemma 6,000 membru fejn il-voti mbagħad jingħaddu nhar il-ġimgħa 23 ta' Ġunju biex b'hekk din il-Union ikollha tmexxija ġdida.